Fl-aħħar sigħat kienu rrappurtati 76 każ ġdid pożittiv ta' COVID-19, l-ogħla numru ta' każi rrappurtati f'ġurnata waħda f'dawn l-aħħar 12 jum. Bil-professur Charmaine Gawci tgħid li mhux esklus li din iż-żieda hija bbinata mal-vaganzi ta' żmien Santa Marija. Il-persuni li fiequ ammontaw għal 49 persuna u għalhekk il-każi attivi żdiedu, tant li issa ilaħqu 683. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika f'intervista mat-Times qalet li l-maġġor parti tal-każijiet attivi li għandna bħalissa huma tal-varjant Delta. Intant fl-aħħar 24 siegħa ma kienet rapportata ebda fatalità bil-persuni li tilfu ħajjithom kawża ta' dan il-virus jibqa' dak ta' 441. In-numru ta' persuni qed jingħataw il-kura għal dan il-virus fi Sptar Mater Dei huwa dak ta' 31. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika ma tatx informazzjoni dwar kemm minn dawn il-pazjenti huma mlaqma, qalet biss il-maġġor parti tagħhom huma anzjani. Dwar iż-żewġ persuni rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva, l-Professur Gawci qalet li persuna minnhom ħadet il-vaċċin, f'waqt li l-oħra mhix imlaqma. In-numru ta' swab testi li saru fl-aħħar sigħat ilaħħaq l-4043, ammont sostanzjalment għoli meta mqabbel mal-medja li kellna fl-aħħar jiem. Intant dwar il-protokolli għal ftuħ tal-iskejjel, it-tlieta l-Ministru tal-Edukazzjoni qal li qed tistenna l-awtoritajiet tas-saħħa sabiex ikunu ppubblikati dawn il-protokolli. Bil-Professur Gawci tikkonferma li min-naħa tagħhom kollox huwa konkluż. Għalhekk għadu mhux ċara għaliex il-Ministeru tal-Edukazzjoni għadu ma ppubblikax il-pjan għas-sena akademika l-ġdida bl-iskejjel programmati li jiftħu ngħid minn dan ix-xahar.